Il-ġuri ta' Jorgen Fenek issa daħal fi 27 jum tiegħu b'xieda minn uffiċjali tal-Pulizija li kienu involuti fl-operazzjoni tal-arrest ta' Fenek u fit-tfittxijiet li saru wara Novembru tal-2019 fl-eqqel ta' kriżi politika. L-ewwel xut tal-ġurnata kien is-surġent Gary Sherry li spjega li ilu involut fl-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia sa mill-ewwel jum. U irrakkonta kif kien assista lill-esperti tal-qorti u lill-aġenti tal-FBI fil-ġbir ta' provi u filmati ta' CCTV qabel ma aktar tard ħasem fl-operazzjonijiet li waslu għall-arrest tal-Aħwa de Giorgio, Vince Muscat, Melvin Teuma u Jorgen Fenek. Sherry mbagħad iffoka fuq it-tfittxija li saret fir-residenza ta' Keach Kembri wara l-arrest tiegħu. Huwa qal li din ma kienx tfittxija normali, iżda operazzjoni biex jinġabar apparat elettroniku identifikati minn Xkembri stess fuq istruzzjonijiet tal-assistent kummissarju Keith Arno. Bil-pulizija jgħidu li dan ma setax jissejjaħ rejd fuq il-proprjetà ta' Xkembri. Aktar tard tela jixed l-ispettur Kevin Police li kien wieħed mill-uffiċjali involuti fl-operazzjoni tal-arrest ta' Jorgen Fenek fuq il-lanċa Gio. Huwa qal li kien li notifika lil Fenek bil-mandat tal-arrest meta sabuh bil-qiegħda abbord id-dajsa li skont il-prosekuzzjoni kienet se tintuża biex jaħrab minn Malta. Mistoqsi dwar ir-reazzjoni tiegħu, Police iddeskriva is-sitwazzjoni bħala totalment mhux feliċi u żied li ma kienx jaf kif seta' jispjega. Ix-xut imbagħad elenka l-oġġetti elevati mid-dajsa. Dawn kienu jinkludu 7,000 euro fi flus kontanti, laptop imgeżwer, 3 cards tal-bank, iPhone u apparat elettroniku ieħor. Skont Police, Fenek qal lill-Pulizija li l-flus kienu tiegħu u mhux tal-kaptan tad-dajsa Logan Wood. It-tfittxija fuq il-lanċa damet għaddejja bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar, filwaqt li fl-istess ħin kienet qed issir tfittxija oħra fil-penthouse ta' Porto Maso. Police kompla jispjega li fit-28 ta' Novembru saret tfittxija oħra fuq il-lanċa li kienet baqgħet taħt qassa kontinwa tal-Pulizija mill-ewwel tfittxija il-qudiem. Blajnuna ta' espert tal-Europol li ntuża apparat speċjalizzat biex jiġi stabbilit jekk kienx tfadal apparat elettroniku moħbi abbord. Matul din it-tfittxija nstabu aktar SIM cards fosthom SIM cards qodma oħrajn mingħajr marka kummerċjali u SIM cards Taljani tal-operaturi Wind, Telecom u TIM. Il-qorti semet ukoll dwar it-tfittxijiet fil-proprjetajiet ta' Fenek f'Porto Maso. Police qal li mir-residenza ġew elevati kamera HD bil-Wi-Fi, mobile storage device, tablet iPhone Rose Gold, SIM card, mobiles, tablets u tamir ieħor. Min uffiċċji oħra ġew elevati, laptops, computers, pendrives u SD cards li fuqhom kienu rekordjati filmati ta' CCTV. Police qal li l-apparat elettroniku kollu intbat għand il-Europol għall-analiżi forensika u spjega wkoll li ma jelevax id-dokumentazzjoni kollha li kien hemm fl-uffiċċji, iżda dak biss li qis rilevanti filwaqt li l-kumplament tal-post ġie siġillat u tħalla taħt assa. Fil-kontroeżami ħareġ kif Jorgen Fenek kien insista li ma kellux bżonn tabib, iżda Keith Arno kien tal-fema li kellu jiġi eżaminat mit-tabib Adrian Vella. Ix-xut ikkonferma wkoll li waqt it-tfittxija fuq il-lanċa ma jinstabu la sustanzi illegali u lanqas armi. Parti sostanzjali mix-xhieda affokat fuq l-avvenimenti ta' 26 ta' Novembru tal-2019 meta l-Pulizija marru fir-residenza tat-tabib Adrian Vella. Police qal li Keith Arno kien talbu jmur miegħu fir-residenza biex Vella jintalab jakkumpanja lill-Pulizija sal-lokap. Huwa sostna li f'dak l-istadju ma kien hemm l-ebda mandat ta' arrest fil-konfront tat-tabib u għalhekk kien mistenni imur volontarjament. Wara diversi tentattivi biex jikkuntattjawh, il-Pulizija ċemplu lil bintu iżda wieġeb Vella innifsu. Ftit minuti wara fetaħ il-bib u intalab imur id-depo
biex ikellem lill-investigaturi Keith Arnaud u Kurt Zara. Skont pulis Vella dam madwar sija biex ħareġ mir-residenza u der emozzjonali u beżan. Aktar tard huwa ġie arrestat. Is-smieħ tal-ġuri se jissokta is-sibt filgħodu.